Ir-rata tal-qatt f'pajjiżna laħqet il-minimu li tista' tkun. Dan kien kliem il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Mario Vella waqt il-preżentazzjoni tar-rapport annwali tal-Bank Ċentrali ta' Malta għas-sena 2017. L-iktar wieħed ovvju huwa il-fatt li l-qatt wasal għal livelli baxxi storiċi. Ġifieri qatt diffiċli tiftakar f'perjodu fejn kellna daqshekk ftit qatt. Għandna nuqqas ta' persuni li lesti li jaħdmu. Di darba mhux għaliex ma jridux, ma sempliċement għaliex m'għandniex. Apparti li jinsabu fiduċjużi għal aktar suċċess fis-settur tal-impjiegi, il-Bank Ċentrali Malti qed ibassar għal aktar tkabbir sostenibbli għall-ekonomija Maltija għal 3 snin li ġejjin. Qed għandna kontinwità. Jiġifieri il-perjodu 16-17 kien karatterizzat minn tkabbir aċċelerat tal-ekonomija, jidher li mhux se jkollna slowdown. Il-tbassir tagħna sa fejn nistgħu naraw huwa wieħed li jagħti lokal ottimiżmu. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jinnota wkoll kif matul is-sena li għaddiet il-Gvern kellu surplus ieħor fil-finanzi tiegħu u qal li dan kien xprunat kważi esklusivament minn żieda fit-dħul kurrenti. Jinnota wkoll kif id-dejn tal-Gvern naqas minn 56.2% fl-2016 għal 53.4% matul is-sena li għaddiet. Qal li tnaqqis fid-dejn kien dovut l-aktar mis-surplus u tkabbir ekonomiku b'saħħtu li jien ukoll biex jonqos id-dejn. Mir-rapport joħroġ ukoll li l-assi tal-bank żdiedu minn 5.5 biljun euro għal 8.6 biljun euro fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Joħroġ ukoll li l-bank irreġistra tnaqqis fil-qlieħ minn 76 miljun fl-2016 għal 51 miljun is-sena li għaddiet. Madankollu l-Gvern żied aktar minn 16 miljun euro u nofs mal-provvedimenti tiegħu u ser jgħaddi 35 miljun mill-qlieħ tiegħu lill-Gvern.